Fl-impenn tiegħu li jkompli bil-proċess ta' aġġornament politiku, il-Partit Nazzjonalista beda numru ta' policy seminars li fihom il-partit se jkun qed jiddiskuti temi politiċi u soċjali mas-soċjetà. L-ewwel minn dawn is-seminars iffoka fuq it-turiżmu bit-tema "It-turiżmu u int" u kien indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil kif ukoll mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għall-ħidma parlamentari Mario De Marco, id-deputati u kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. L-ewwel policy seminar serva bħala forum ta' diskussjoni u aġġornament politiku. Kien interessanti ħafna għal fatt il-GRTU tuħu pjaċir ħafna tisma' l-opinjonijiet differenti għax tiskanta għalkemm aħna ġejjin mill-industrija xorta dejjem titgħallem mir-reazzjonijiet. Kien hawn ħafna nies differenti minn setturi differenti u naħseb flimkien we enriched each other dak li għandna neqgħu nagħmlu biex neqgħu nkabru t-turiżmu tagħna. U pożittiv li partit politiku jiftaħ il-bibien għad-diskussjoni li twassal għat-tfassil ta' policies. Kienet okkażjoni għas-settur turistiku għawċi sabiex wassal il-ħsibijiet tiegħu fuq industrija tant importanti għal gżira Għawċija. Il-turizmu biex ngħidu hekk huwa il-fus tal-ekonomija tal-gżira Għawċija u allura kienet okkażjoni fejn aħna bħala assoċjazzjoni wassalna il-ħsibijiet tagħna sabiex naraw it-turizmu fil-futur kif nixtiequ naraw jiżviluppa, nirrikonoxxu dak li sar fil-passat u koll nwasslu l-idea tagħna sabiex it-turizmu fawdex ikompli impoġġuh fuq sisien sodi. Għal-parteċipanti dan kien ukoll forum li fih esprimew l-opinjoni tagħhom mal-mexxejja politiċi. Din hija reazzjoni pożittiva ma tistax tkun mod ieħor għal sempliċi raġuni li qed issir minn partit politiku sa dak il-imkien il-partit politiku, ma partit politiku huwa fid-dover li jkun viċin in-nies għax fl-aħħar mill-aħħar x'inhu partit politiku? Partit politiku huwa kollezzjoni ta' persuni kollha flimkien qed jaħdmu li ideoloġija jew li perspettiva. Mela iva din hija importanti ħafna, inizjattiva interessanti, anzi inizjattiva jien ngħid kruċjali biex meta jkollok partit, speċjalment fl-oppożizzjoni, u dan il-partit ikun qiegħed jaħseb biex minnaw u fi żmien ieħor jerġa' jkun fil-gvern, naturalment ikun li preparat, ikollu bażi biex meta jkun fil-gvern realment ikun jista' jagħtwa mbagħad dak li jkun qed jisma' min-nies issa f'dan iż-żminijiet. Fil-ġimgħat li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkompli dan il-proċess policy seminars oħra dwar l-edukazzjoni, ix-xogħol, it-trasport u l-ekonomija fost suġġetti oħrajn.